L-ewwel ta' Marzu 1978. Propju 40 sena ilu fis-10 ta' wara nofsinhar tfaqqa l-plattina ta' fuq il-funtana ta' Tritoni. Kienu eluf dawk li fuq ir-radju dak iż-żmien Rediffusion semgħu din l-aħbar u rħewla lejn il-Belt Valletta biex jaraw x'ġara. Fost dawn hemm Kenneth Kauki, dak iż-żmien tfajjel ta' kważi 4 snin li flimkien ma' nannuh marru jikkonfermaw l-aħbar li semgħu. Fil-jum tal-40 anniversarju mill-avveniment xejn sabiħ iltqajna ma' Kenneth li rrakkontalna x'jiftakar minn dak il-jum. Niftakar l-nannu tiegħi jgħidli kien nisma' x'qed jgħidu fuq l-aħbarijiet imxi sal-belt ħalli tara il-funtana x'inkisret. Niftakar ġifieri ġejna hawnhekk tal-linja, il-funtana kienet imdawra kollha kemm bil-barriers kif kienet ftit tal-jemilu fil-karnival biex ħadd ma jpoġġi fuq il-funtana u niftakar ġifieri naturalment wieqfa mill-ilma ma kienx qiegħda taħdem u ġgajta ta' niesa u kulħadd is-summat iħares jara dak li qabel kienet glorja ta' bib il-belt kien spiċċa f'dak l-istat pjetuż. Dawk preżenti il-koll bdew jgħidu tagħhom, kulħadd bit-teorija tiegħu għalfejn faqqa l-plattin. L-iktar teorija popolari waħda li għadha tissemma sal-lum hija dik li l-plattin faqqa minħabba li 3 xhur qabel sar avveniment li matulu telgħu xi persuni ikantaw fuq il-funtana. Kienet ixejjen din it-teorija. Kienet the straw that broke the camel's back biex ngħidu hekk, però l-Tritoni kienu dajfa, id-disinjati dajfin, meta telgħu fuqha kien intervent li qatt ma missu ġara u nittamaw li qatt ma jerġa' jiġri, però li wieħed jaħseb li l-funtana nkisret għax telgħu fuq 4 min-nies jiena ngħidlu li sejjer żball. Dak li raj seħħ 40 sena ilu għal kienet serva ta' motivazzjoni biex ikunu l-persuna li jirranġa l-funtana. Ħolma li saret realtà f'Diċembru li għadda, meta fil-ftuħ uffiċjali ta' Pjazza Tritoni kienet poġġa fuq il-fillier ta' quddiem wara li kien parti prinċipali fit-tim ta' restawr fuq l-istess funtana. Spjegalna li x-xogħol fuq il-funtana kien wieħed estensiv, iżda ta' sodisfazzjon kbir. Temm jgħidilna li xhieda ta' dan huwa l-ammont kbir ta' Maltin u barranin li qed iżuru l-funtana u jieħdu ritratti magħha. Fi kliem Kenneth stess, minn ħolma din saret realtà.